L-għodwa tajba, illum it-2, 7 ta' Settembru, nilqakom għal qudiesa r-Rożarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Jikkonċelebra Don Jake Mamo, Salesjan li ġie ordnat saċerdot fid-29 ta' Ġunju illi għadda. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jallimna li l-imħabba għall-proxmu m'għandix regoli u mhix marbuta ma' ġurnata partikolari. Mulej, jiena u nħares lejk nitolbok sabiex ikolli qalb li tħenn u tajn lil minu fil-bżonn u li nara f'dejjem il-valur tal-ħajja mill-konċepiment sal-mewt naturali. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Għandi l-pjaċir illum nintroduċi lil Don Jake Mamo li huwa Salesjan, wieħed mis-saċerdoti il-ġodda li kien ordinat mill-Arċisqof Tiġġi Matilu. Don Jake huwa mill-istess parroċċa fejn qgħod jien fil-fatt San Ġusepp Ħaddiem bi Kirkara. U huwa qed nimmaġina jiena l-ewwel Don Jake li għandna f'Malta. U għalhekk anki okkażjoni speċjali. Se jmexxi l-ċelebrazzjoni tal-quddiesa wkoll nhar-l-Erbgħa. Nitolbu ħafna għalih, bħalma jitolbu wkoll għal sħabu biex il-mulej jgħinhom ikunu rajja skont il-qalb tiegħu. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna inti l-missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, int tajtna l-fidwa u għamiltna wlied adottivi tiegħek. Ħares bit-tieba lejn l-ulied eżiż tiegħek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu jkunu ħilsa tassew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, kulħadd sema li hemm iż-żina fostkom u żina li janqas issiba fost il-pagani. Jiġifieri li wieħed ikollu l-mara ta' missieru. U intom titkabbru. U mhux aħjar li bkejtu biex dak li jagħmel dan il-ħażin jitwarrab minn fostkom. Jiena ngħid għalija imbiet mill-ġisem imma magħkom fl-ispirtu. Ġa għamilt ħaq minn min għamel dan ħalli kieku kont fostkom fl-isem ta' Sidna Ġesu. Meta tiltaqgħu fil-ġemgħa intom u l-Ispirtu tiegħi bil-qawwa ta' Sidna Ġesu itilqu lil dan il-bniedem f'idejn ix-xitan għal qerda ta' ġismu biex ruħu tkun salva fjum il-mulej. Xejn ma hu sabiħ il-ftaħir tagħkom, ma tafux li ftit ħmira ittella l-għaġna kollha. Tnatfu mill-ħmira l-qadima ħalli tkun għaġna ġdida kif intom bl-ħmira. Il-ħaruf tal-għid tagħna li hu Kristu hu maqtul. Nagħmlu festa, mhux bil-ħmira l-qadima, anqas bil-ħmira tal-qer u tal-ħażen, imma bil-ħobż bl-ħmira tas-safa u tas-sewwa. Il-kelma tal-mulej. Għas-sarm responsorjali ngħidu flimkien mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Mexxini mulej fis-sewwa tiegħek.
Inti m'intix Alla li tħobb il-ħażen? Il-ħażin ma jsibx postu għandek. Ma jeqfux il-gburin quddiem għajnejk. Flimkien, mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Inti teqret min jitkellem bil-gideb. Nies qattila u qarrieqa jistmellhom il-mulej. Flimkien, mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. Ħajjifirħu dawk li jafdaw fik u jitennew għal dejjem. Ħarishom u bik jitennew dawk li jħobbu l-ismek. Flimkien, mexxini mulej fis-sewwa tiegħek. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek. F'jum is-sibt Ġesu daħal fis-sinagoga u qagħd jgħallem. Kien hemm raġel li kellu idu l-lemenija nixfa. Il-kittiba u l-Fariżej kienu moħħhom fih biex jaraw jekk ifejjaqx f'jum is-sibt. Ħalli bekk isibu fuq ix jixluh. Iżda hu ara f'sibijietom u qal lir-raġel li kellu idu nixfa. U oħroġ fin-nofs. Dak qam u ħareġ fin-nofs. U qalilhom Ġesu, ħa nistaqsikom xi ħaġa. X'jiswa nhar ta' sibt? Tagħmel il-ġid jew tagħmel id-deni? Is-salva ħajja jew teqrida? U xi ħed ħarsa madwaru fuqhom il-koll u qal lir-raġel, mitt idek. Hekk għamel dak u idu reġgħet saritlu qawwija u sħiħa. Iżda huma xxeru bil-korla u bdew jiddiskutu bejniethom x'se jagħmlu b'Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Żgur illi tolqotna id-differenza fil-ħarsa ta' Ġesu min-naħa l-waħda u l-ħarsa tal-kittieba u l-Fariżej min-naħa l-oħra. Ġesu fis-sinagoga il-ħarsa tiegħu waqfet fuq dan il-bniedem fil-bżonn, dan ir-raġel li kellu jiddu il-lemenija nixfa u allura Ġesu il-ħarsa tiegħu waqfet fuqu u ġa qed jaħseb biex ifejqu. Kienet ħarsa ta' imħabba u kompassjoni. Mbagħad min-naħa l-oħra hemm il-kittieba u l-Fariżej li l-ħarsa tagħhom waqfet fuq Ġesu. Mhux b'ammirazzjoni imma biex jaraw x'se jagħmel ħajkollhom fuq ix jixluh. Għalihom l-iktar importanti kienet li s-sibt josservaħ u allura ma jagħmel xejn u l-mument li qed jaraw il-Ġesu se jfejqu lesti biex mal-ewwel ikollhom xi ħaġa fuq ix jixluh hija ħarsa ta' disprezz ta' kundanna diġà minn qabel ta' Ġesu. U id-differenza fil-ħarsa turina fejn kienu il-prioritajiet. Jiġifieri x'kien jiġi l-ewwel għal Ġesu, x'kien jiġi l-ewwel għal kittieba u l-Fariżej. Għal Ġesu kien jiġi l-ewwel il-bniedem. U għalhekk
il-ħtiġijiet tiegħu u rrid iwassal dejjem dill-imħabba u l-kompassjoni ta' Alla għall-bniedem. U jara kif jista' jgħinu fil-bżonnijiet tiegħu. Għal Ġesu is-sibt kien importanti, imma s-sibt kien għall-bniedem u mhux il-bniedem għas-sibt. Min-naħa l-oħra naraw il-prioritajiet tal-kittibu l-Farizej, dawn għalihom l-iktar importanti kien is-sibt, li wieħed josserva s-sibt bil-regolamenti li kienu għamlu ma' żmien. Waħlu hemmhekk, għalqu moħħhom u qalbhom u notaw illi meta Ġesu fejjaq lil dan ir-raġel flok ferħu, il-Vanġelu jgħid xelu bil-korla. Qed tara bniedem ifieq u tixel bil-korla. Hemm tinduna kemm kellhom il-prijoritajiet tagħhom differenti minn Ġesu u għandna ngħidu żbaljati, ġifieri x'kien jiġi l-ewwel għalihom kien żbaljat. X'inhu il-messaġġ għalina llum? Huwa biex aħna fid-dawl tal-kelma ta' Alla dejjem neżaminaw il-prijoritajiet tagħna, ġifieri x'jiġi l-ewwel u l-iktar importanti fil-ħajja tagħna. U Ġesu jistedinna biex aħna nilqgħu din l-imħabba ta' Alla u jkollna qalb tixbaħ lil tiegħu. Qalb mimlija mħabba u kompassjoni, qalb li tfittex li tagħmel il-ġid illi issalva il-ħajja. Aħna bħala Nsara flok is-sibt għandna il-ħadd bħala jum il-mulej. U il-ħadd dak hu l-iskop li nċelebrawh b'mod speċjali jum il-mulej biex aħna narfu dejjem aktar lil Alla u x'jiġi l-ewwel u anki li fil-fatt nuru dil-imħabba ta' Alla lejn l-oħrajn, speċjalment dawk li huma l-aktar fi bżonn. Meta aħna niltaqgħu kif għandna nagħmlu għall-Ewkaristija nhar ta' Ħadd, aħna hemmhekk nirċievu din il-qawwa minn Alla biex ikonna il-prioritajiet f'posthom. Biex aħna ikonna qalb tixbaħ il-tiegħu u biex u jgħinna fl-għażliet tal-ħajja tagħna ta' kuljum. U aħna nafu illi Ġesu f'din il-ġrajja partikolari qiegħed xi ħaġa importanti, kriterju importanti għalina u għall-għażliet tal-ħajja tagħna. Meta qal x'jiswa tagħmel il-ġid jew tagħmel id-deni, issalva ħajja jew teqrida. Jistedinna lilna biex aħna neżaminaw lil nfusna u ngħidu f'dak li nikteb, f'dak li nagħmel fil-pjanijiet tiegħi. Qegħdin dawn iservu għal ġid, dak li nagħmel fil-ħajja tiegħi qed iservi għal ġid, qed iservi għal ħarsien u l-għożża tal-ħajja mill-ewwel mument tagħha sat-tmiem naturali tagħha. U dan żgur għajnuna għalina biex ikonna l-prijoritajiet tajbin. Dak li jagħmel il-ġid mhux id-deni, dak li jħares u jsalva l-ħajja mhux qiegħda f'riskju jew jiddisprezza. Nitolbu il-grazzja lil mulej illum biex hu jgħinna ħalli aħna f'ħajjitna jkollna il-prijoritajiet f'posthom. Jiġifieri jgħinna biex narfu dak li jiġi l-ewwel u l-iktar importanti u nimxu tassew kif għallimna u kif urina hu.
Inresqu issa it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-aħbar it-tajba lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej qalb tixbaħ lil tiegħek biex inkunu lesti li ngħinu lil dawk li huma fil-bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-morda kollha, kemm dawk fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom, kemm dawk li qegħdin għall-kura barra, speċjalment ukoll dawk li qegħdin iħejju ruħhom għal xi operazzjoni biex inti tagħtihom l-għajnuna kollha li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk l-anzjani u nies oħra li huma fid-dar waħedhom biex qatt ma jħossuhom abbandonati jew iżolati imma dejjem ikollhom l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek u ta' ħolqien ġdid issaħħaħ fl-ispirtu ta' mħabbtek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex inkomplu insegwu bir-reqqa il-miżuri għal ħarsien tal-ħajja u tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu li dejjem inkunu igwidati minn din il-kelma tiegħek mulej biex aħna narfu nagħmlu l-ġid u mhux id-deni, insalvaw u nħarsu l-ħajja mhux inqeduha f'riskju u neqirduha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk kollha li inti sejjaħ tal-ħajja ta' dejjem biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem u l-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa nitolbuk mulej dawn it-talbiet tagħna u żomna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dili jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Birrek Alla l-dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Liqa mulej mill-idejk is-sagrifiċċju tal-Missier. Ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek għamel ibdil l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru il-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-semawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla ta' smawiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla ta' smawiet.
Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġism li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nafrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax għoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, Affrinna dubietna bħalma naħfru minn uħati għalina u la daħanniex fit tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi la tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li titol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jilbis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti titma' lill-fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għameli bis-saħħa ta' donijek kbar, mogħtija lilna minn ibnek l-Ażiż, aħna nimxu l-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Rodu ħajr lill-Alla. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna u jaqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissimorina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twieled talina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Obżna tul-jum matina llum, offrinna dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, daħħalniex fi tiġri iżda nisna mill-għalina. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitulbin, issa fissija tal-mewta namen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitulbin, issa fissija tal-mewta namen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitulbin, issa fissija tal-mewta namen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitulbin, issa fissija tal-mewta namen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitulbin, issa fissija tal-mewta namen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma tlopalina mitulbin, issa fissija tal-mewta namen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santis Morina l-inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minn nar tal-infern u ġenera rebbeħ kollha u id-dak li iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misterju tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddet ismek tiġżab nagħtik, ikun li trid kif issemek dak l-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum għaffrinna d-dobietna bħalma nafru minn uħati għalina la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħnisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla Tlopalina mitimlin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla Tlopalina mitimlin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla Tlopalina mitimlin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla Tlopalina mitimlin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla Tlopalina mitimlin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla Tlopalina mitimlin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla Tlopalina mitimlin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla Tlopalina mitimlin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla Tlopalina mitimlin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla Tlopalina mitimlin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santis Morina l-inti omna għalik jisma' talbtana dak it-twilet għalina li tikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minn nar tal-infern u ġenera rebbeħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-dubietna bħalma nafru minn uħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda nisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijek kibberk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla Tlopalina mitimlin issa fissija tal-mewt tagħna amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, berkinti fost in-nisa nbirek frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umma Tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, berkinti fost in-nisa nbirek frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umma Tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, berkinti fost in-nisa nbirek frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umma Tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, berkinti fost in-nisa nbirek frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umma Tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, berkinti fost in-nisa nbirek frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umma Tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, berkinti fost in-nisa nbirek frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umma Tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, berkinti fost in-nisa nbirek frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umma Tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, berkinti fost in-nisa nbirek frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umma Tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, berkinti fost in-nisa nbirek frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umma Tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija preżentat il-bina Ġesu fit-Tempju. Is-sena li inti nismewit jitqaddis ismek tiġi saħnatek, ikun li titint kif is-semek daflek. Ħobsna ta' kuljum matina l-lum għafrinna dobietna bħalma nafru minn ħati għalina, daħanix fit-tiġrib iżdaħ nisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mrejmija, imbirka inti fost in-nisa nbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Tlopalina mitimbin issow fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mrejmija, imbirka inti fost in-nisa nbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Tlopalina mitimbin issow fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mrejmija, imbirka inti fost in-nisa nbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Tlopalina mitimbin issow fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mrejmija, imbirka inti fost in-nisa nbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Tlopalina mitimbin issow fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mrejmija, imbirka inti fost in-nisa nbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Tlopalina mitimbin issow fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mrejmija, imbirka inti fost in-nisa nbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Tlopalina mitimbin issow fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mrejmija, imbirka inti fost in-nisa nbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Tlopalina mitimbin issow fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mrejmija, imbirka inti fost in-nisa nbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Tlopalina mitimbin issow fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mrejmija, imbirka inti fost in-nisa nbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Tlopalina mitimbin issow fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mrejmija, imbirka inti fost in-nisa nbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Tlopalina mitimbin issow fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria għal-Missir u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija tilfet il-bina Ġesu wara 3 tim sabitu fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi.
Missirna li inti fis-smawiet, itqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżina ta' kull-jum matina l-lum, għafrinna l-dubietna palma nafru minnu għati għalina, l-addaħannix fi tiġrib, iżel islam id-deni għamen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek berkinti fost nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewta namen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek berkinti fost nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewta namen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek berkinti fost nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewta namen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek berkinti fost nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewta namen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek berkinti fost nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewta namen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek berkinti fost nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewta namen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek berkinti fost nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewta namen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek berkinti fost nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewta namen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek berkinti fost nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewta namen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek berkinti fost nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewta namen. Gloria lil Missieru lil Ibn u lil Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tal-tana ta' kitwilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera u kolla u id-dak li liktar jeħtieġu ħnina tijek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u ta' matana slima lik. Lilek inajtu għali xaħna t-turufnati u li tefa. Lilek nitnidu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejjemmela, avokata tagħna, dawwallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina, wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina, opija, u ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżina ta' kull-jum matina l-lum, għafrinna l-dubietna palma nafru minnu ħati għalina, l-addaħannix fi tiġrib, iżel nisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek berkinti fost nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewta namen. Gloria lil Missieru lil Ibn u lil Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem difuq. Jistriw fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu smana. Kristu smana, Kristu il-qattalbtana. Kristu l-qattaltana, Missier eternalla. ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddesalla. ħenna lina, Trinità qaddisa la wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlopalina, Imqazza Ommalla. itlopalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlopalina, Om ta' Kristu. itlopalina, Om il-Knisja. itlopalina, Om tal-ħnina. itlopalina, Om tal-grazzja ta' Alla. itlopalina, Om it-tama. itlopalina, Om li żjed safja. itlopalina, Om li żjed nadifa. itlopalina, Om muxebba. itlopalina, Om bla teba. itlopalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlopalina, Om tal-ħaġeb. itlopalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlopalina, Om ta' minn ħalaqna. itlopalina, Om ta' minn salvana. itlopalina, Xebba kollok aqal. itlopalina, Xebba li tistħoq kull qima. itlopalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlopalina, Xebba kollok seta. itlopalina, Xebba kollok ħnina. itlopalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlopalina, Mera
ta' qdosija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddesin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Itlob mqaddes, għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi drobiet tad-dinja, Għafrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi drobiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi drobiet tad-dinja, Enna lina. itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu bentijek isir bnidem fil-ġuf tal-Verġi Mqazza Marija, tina nitolbuk lilna li nistqarruhom Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla li tolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtina tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk nħossu fina blajeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimo Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus saħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.
barka sagramentali twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Il-lejla fis-6:30 fuq TVM2 ser tixxandar qudiesa pontifikali iċċelebrata mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma fl-okkażjoni tal-Festa tal-Vitorja mill-Bażilika Minuri tax-Xara. Għada fid-9:30 ta' filgħodu, Festa ta' Marija Bambina, l-Arċisqof Charles Xikluna se jiċċelebra qudiesa mill-Kolleġġjata tan-Naxxar. Din tixxandar ukoll fuq TVM2. Infakkarkom li min jixtieq jgħin lill-Knisja f'Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu fuq 21-24-12-81 għal aktar informazzjoni. Grazzi u l-kumplament tal-ġurnata tajba.